Ġiet ċelebrat l-ewwel tragward importanti fil-vjaġġ tal-Malta International Contemporary Art Space il-Mikas e kif din l-entità ospitat l-ewwel wirja tal-arti tagħha bit-tema What is to become is already here", ta' Konrad Ċokros. L-inawgurazzjoni tas-sensija tal-installazzjonijiet tal-arti mill-artisti kontemporanju Ingliż fis-fond tal arkitetura militari storika tal-ospizio immarkat ukoll it tal-ħames edizzjoni tal-Mikas International Art Weekend. L-artist għal kif kien wieħed mill-ewwel artisti li żar Malta bħala tal-Mikas u medjetament kien ħassab ta' mal-istoria u l-ġeografija ta' Malta. Kenaar, min dakinar, Mikas mika min qrib miaw biex ikun jistajur il-xol artistiku mifrux l ta' Mikas. It's a huge, huge honor, it's super exciting, I love, I mean, these, these battlements and these courtyards and these barrel vaults are uh, very, very inspiring. I love showing my work outside of a kind of normal gallery context, so these spaces and these Uh, these ability to respond in really interesting ways is, you know, I relish it, so it's been wonderful. Iċċerpesin ta' mikas fil-ismuskat, għalet li l-mire tal-entita jiet izvluppa programmi internazjonali b varjat, u jiet izvluppa arti u artisti kontemporani eccezjonali. Fil-diskors l-okkazjoni, il-mistu għall-arti u mbonniċi, faħħar il-hidma li tissi biex medda kbija ta' art fil-furjana, imdawra b-arkitetura militari storika u li kienet mitluqa u mux aċċessibli, tinna tal-għura l-publiku b-saħħa tal-kultura. Inaugurazzjoni tal-ewel installazzjoni li saret fuq il-post fejġewni n-nis u jaraw il xoll li għet jisir u se jkompli jisir biex din il-post l-art jew fil furijana għet jina tal l-publiku u t għawda mel familji mal Il-Mikas International Art Weekend għattira u internazzjonali notevoli nottevoli u kompla l-jum tas-sebt anki bissem sem tad-direttur amerikan tal-mużewijiet Timothy Robb.